ċesta taħt idejja, kienet tuġani ħafna. Jina naħdem bħala hairdresser, allura x-xogħol tiegħi kienet diffiċli ħafna bil-pis tal-blower u biex naqta' x-xahar u naħsel u nagħmel. Kellna konferenza, iċ-ċesta kont ngħid ir-raġel tiegħi biha x'kienet painful u r-raġel tiegħi kien irid jieħodni għat-tabib għatlu le għatlu l-mulejja naf lesta nirċievi l-fejqan. U ġejna l-konferenza u l-pastor beda jgħid li xi ħadd li għandu voċċa taħt idejh u jiena ma tkellimx u talab xorta u ħadd fejqan, meta mort id-dar, mort nċekkja x'dejk nidejja l-idea qudiem in-nies biex inħoss, kienet tinħass li nislet imma insomma, u meta tlaqt id-dar, mort nċekkja u ma sibt xejn. Leda fil-għodu għat l-raġel tiegħi u l-istess ma sibna xejn. Grazzi mulej fejqan. Konti l-ek sena bija di? Kont ħana sena, jekk ma il-sena dak iż-żminijiet, imma ili. Sparixxiet pratikament. Sparixxiet, ma għandi xejn. L-unika ħaġa li għandi xi darbtej kienet infaqat u kelli bħal open pore. Għandi l-marka jisa skar. Imma hija xejn, just skar. Gloria Ġesu, u nitlob li anka l-iskar titlaq. Amen, let's go, alleluja. Grazzi Ġesu. Thank you Lord.